Minnejn ġej? Mir-raba tiegħi. Kif imur il-qoton tiegħek? Qatt ma bdejx indom, donnu sabiħ il-ġew sintela. Ma niddawax ma nibda ndom. Dina s-sena kulħadd jista' inizzaħ l-alla u jiftaħ arbieħ. Kanna bżonn. Għaliex bih jeħtieġ inħarsu lil sit ir-raba, nilbsu u niklu. Kemm ġiet iġib dal-qoton lin-nies. Dar jinżara dak li sar. Illum jitbejjet. Kull art tagħmlu u ma jintilifx berart. Il-għaġeb kif 70 art imqaxra jitlet li tixbaru jagħmel il-ġews. Ħadd ma jaf sewwa kemm ġiet tagħmel l-art tagħna. Ftit rab fiha ma dik li fiha jiġib ġiet wisq. Min kien jista' jara mit-sen ilu dak iż-żmien kollha blat, illum kollha miksura msewwija demna. Kull ġid wieħed jieħu minna. Qatt jaqgħu tibqa' mistrieħa. F'sena waħda xi drabi fejn hemm ilma hija tagħmel tliet btan. Kif ma trix li raba jagħmel? Min hawn ġej l-qbiela tant għoliet u semmel lil żidhom. Min kellu fi żmien 50 skut tal-qbiela illum għandu blanqas 200. In-nies kotrot il-ħwejjeġ tal-biesu tal-ikel u lew u għal sar il-kera. Ħnina talla li nistgħu ngħixu biħwejġna u li l-artati kemm nieklu s-sena kollha? Ta' bilħaq, għax is-suq bil-ħxejjex u frott minn is-sena kollha. Din hija barka talla.